Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. B'reazzjoni għall-artiklu miktub mill-eks-Ministru għall-Ġustizzja u l-Intern Tonio Burch fuq it-Times, l-eks-deputat nazzjonalista Franco De Bono fakkar li dak li kien ippropona dwar l-inkjesti maġisterjali l-istess Burch 19 il-sena ilu kien kompletament differenti minn dak li qed jiġi propost mill-Gvern Laburista illum biex jinqataw l-abbużi. Dr. De Bono indika li dak li rid l-eks-deputat Prim Ministru ta' żmien Gonzi PN fl-2006 kien biss kontroll assolut għax il-ftuħ ta' inkjesti minn ċittadini privati. L-ewwel kellhom bżonn il-permess tal-Prim Imħallef, daqs li kieku maġistrat ma kellux l-arfin biex jara li kien hemm ir-rekwiżiti meħtieġa. Waqt li De Bono jisħaq li dak li ried il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dakinhar kien stramp, wieħed jintebaħ li referenza hija l-fatt li l-Prim Imħallef kien jinħatar direttament mill-Gvern tal-ġurnata, mhux bħallum, allura seta' jirrestrinġi kif ried. Għalhekk De Bono nnota li fl-2006 Burch u l-Gvern Nazzjonalista ippruvaw jintroduċu kontroll assolut fuq kif iċ-ċittadini jitolbu inkjesti maġisterjali. Filmat fuq il-medja soċjali l-avukat fakkaru kwota dwar dak li kien qal Tonio Burch fl-2006 fil-Parlament dwar ir-riforma dak iż-żmien għall-każi li wkoll kien sejħilhom eċċezzjonali. Qegħdin nipproponu wkoll qed nikkwota illi meta inkjesta maġisterjali tibda mhux fuq inizjattiva tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali, ikun hemm bżonn il-permess tal-Prim Imħallef. L-imħallef jawtorizza li ssir inkjesta maġisterjali anke mhux fuq talba tal-Avukat Ġenerali jew tal-Pulizija. Nemmnu li din hija xi ħaġa eċċezzjonali li ssir. Fil-fatt saret li d-darbiet sa fejn fien u naħseb li tajjeb li jkun hemm ċerta kontroll sabiex tibda inkjesta maġisterjali. Iżda fl-artiklu tiegħu fit-Times it-tnejn Burch nesax qalu stess u minflok akkuża lill gvern attwali li jrid jirrevedi s-sistema tal-inkjesti biex ikun jista' jevita s-sorveljanza tal-qorti. Minflok kif qabel ukoll Dr. Franco De Bono it-tibdil propost illum il-ġurnata mill-Gvern u li biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali trid tmur l-ewwel għand il-Pulizija li għandhom lodda kollha biex tassew jinvestigaw u bekk jiġi stabbilit li hemm almenu provi ammissibbli, jiġifieri li jkunu jistgħu jiġu aċċettati mill-qorti u mhux jiġu preżentati talbiet tal-inkjesti fuq sempliċi għajdut jew rapporti f'sezzjonijiet tal-medja kif kien qed jagħmel b'mod abbużiv Jason Azzopardi fl-aħħar żmien. Dr. Franco De Bono wkoll ikkwota lil Tonio Burch mill-2006 fejn kien ġab eżempju ċar ta' inkjesti li jitqajmu b'mod frivolu miċ-ċittadini u li jista' jkollhom konsegwenzi serji ħafna u allura rrid il-kontroll li suġġerixxa dakinhar. Burch kien argumenta li nista' ngħid Burch u korrott għax hekk nemmen u rċivejt rapport f'dan is-sens u tibda inkjesta u wara sena li l-gazzetti rapportaw li jien suġġetta inkjesta l-Avukat Ġenerali jgħid xejn minn dan ma kien minnu. Fil-fatt kif esprima femtu wkoll Dr. Franco De Bono, il-mod li bih il-Gvern Laburista jrid jirriforma s-sistema u propju biex din tirresponsabilizza l-mod kif jinfetwu inkjesti minn ċittadini privati waqt li jitnaqsu l-abbużi u jiżdiedu aktar id-drittijiet tal-vittmi. Id-dibattitu fuq il-Parlament dwar din ir-riforma se jibda it-tlieta wara nofsinhar.